Fir-rabaħat tal-Eid, magħruf bħala l-ħadd tar-Rajjiet Tajjeb, il-Knisja tiċċelebra l-jum dinji ta' talba l-vokazzjonijiet. Jum li fih l-insara huma mħeġġa jitolbu għal dawk il-mulej qed jażilhom għal xi missjoni jew oħra fil-Knisja. Il-kelma vokazzjoni tfisser meta xi ħadd isejjaħ lil xi ħadd ieħor. Ġesu kemm il-darba sejjaħ persuni differenti biex jimxu warah u jgħinuh fil-missjoni tiegħu, kollha biex iwasslu l-imħabba ta' Alla lill-oħrajn. Illum Ġesu wkoll għadu jsejjaħ, dejjem jibqa' l-bżonn ta' persuni biex iwasslu lill-oħrajn l-imħabba ta' Alla permezz tal-offerta sħiħa ta' ħajjithom u tax-xhieda sabiħa tagħhom. Għalhekk f'dawn il-jiem nieħdu ħsieb nitolbu għal xulxin b'mod speċjali għat-tfal u żgħażagħ kollha biex nisimgħu s-sejħa li l-mulej qed jagħmlilna u nwieġbu iva għaliha. Għaliex il-mulej dejjem għandu pjanijiet sbieħ u kbar. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Jew ninġabru ftit fl-imkien kull fejn qegħdin biex niftakru dak li qegħdin niċċelebraw, l-Ewkaristija, il-preżenza ta' Ġesu innifsu fuq l-artal u fil-ħajja tagħna. Jew nitolbu b'mod speċjali għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi u nitolbu wkoll għal dawk il-persuni li wednihom it-talb tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti. Jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għemil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-Anġlu l-Qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox bil-grazzja tiegħek f'dan iż-żmien tal-għid. Arafna iżjed it-tjieba tiegħek magħna. Kattara iżjed fuqna u għamel li dawk li inti ħlist mid-dlamijiet tal-qerq iħadnu aktar bisħieħ ix-xhieda li tajtna tal-verità tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, l-Anġlu tal-mulej qal lil Filippu: mur waqbad it-triq li tieħu lejn nofsinhar minn Ġerusalemm għal Gaza. Din hi fid-deżert. Filippu qam u telaq. Huwa sejjer jara raġel mill-Etjopja, Ewniku, uffiċjal għoli ta' Kandaċi, sultana tal-Etjopja, li kien jieħu ħsieb it-teżori kollha tagħha. Dan kien ġie Ġerusalemm biex jagħti qima lil Alla. Huwa sejjer lura kif kien bil-qiegħda fuq il-karru tiegħu. Kien qiegħed jaqra l-ktieb tal-profeta Iżajija. Imbagħad l-Ispirtu qal lil Filippu: mur ersaq ma' ġenb il-karru. Filippu mar jaġġel lejn ir-raġel. Kif semgħu jaqra l-ktieb tal-profeta Iżajija saqsih: dan li qed taqra qiegħed tifhmu? Dak wieġbu: kif nista' nifhem jekk xi ħadd ma jurinix? Imbagħad stieden il-Filippu biex jitla bil-qiegħda ħdejh. Is-silta tal-Iskrittura li kien qiegħed jaqra kienet din:
bħal naġa meħuda għal-qatla u bħal ħaruf siket quddiem min iġizzu. Ekku ma fetaħx fommu. Aksuh u kien imċaħħad mill-ġustizzja. Min qatt jista' jirrakkonta fuq nislu għax neħħewlu ħajtu minn fuq l-art. Mela qal l-ewniku lil Filippu, għajdli nitolbok, għal min qiegħed jgħid dan il-profeta, għalih innifsu jew għal xi ħadd ieħor. Imbagħad Filippu fetaħ fommu u beda minn din is-silta tal-Iskrittura ixandarlu l-Vanġelu ta' Ġesu. Huma sejrin għalhom it-triq waslu f'post fejn kien hemm l-ilma u l-ewniku qal, ara hawn l-ilma, x'qiegħed iżommni li ma nitammitx. Mbagħad ordna li waqfu l-karru, niżlu tnejn fl-ilma, u Filippu, u dan għamdu. Malli talgħu mill-ilma, l-ispirtu tal-mulej ħataf lil Filippu, l-ewniku ma raħx iktar u baqa' sejjer fit-triqtu kollu ferħan. Filippu sab ruħu f'Eżotu u għaddej minn dawk l-inħawi kien ixandar l-Evanġelu f'kull belt sakemm wasal Ċesarija. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Flimkien, għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Birku popli lill-Alla tagħna, semmaw l-anja tat-tifħir tiegħu. U li jżommna fost il-ħajjin u ma jħallix riġlejna jotru. Flimkien, għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Ejjew issimgħu u ngħidilkom, intom il-koll li tibżgħu minn Alla, ngħidilkom x'għamel miegħi. Lilu sejjaħ fommi, tifħiru kien fuq il-sieni. Flimkien, għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Imbirak Alla li ma jwarrabx it-talba tiegħi, ma jwarrabx minn fuqi it-tiba tiegħu. Flimkien, għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Jienu l-ħobs ħaj li nieżel mis-sema jgħid il-mulej. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies, ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier li batni ma jiġbdux lejja u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Hemm miktub fil-profeti u kulħadd ikun mgħallem minn Alla. Mela kull min jisma' lill-missier u jitgħallem minnu jiġi għandi. Mhux għax xi ħadd qatt ra lill-missier li f'dak li hu minn Alla. U dan li ra lill-missier, tassew ngħidilkom min jemmen għandu il-ħajja ta' dejjem. Jiena hu l-ħobs tal-ħajja. Missirietkom kielu l-manna fid-deżert u mietu. Dan hu l-ħobs nieżel mis-sema biex min jiekol minnu ma jmutx. Jien hu l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Quddiem dan il-Vanġelu li għadna kemm smajna llum, xtaqt illi nifukaw fuq l-aħħar ftit sentenzi tal-Evanġelju. Jien hu il-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs, jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Għaliex qiegħed
nirreferi għal dawn it-tlet sentenzi. Għaliex bħalma bħalissa fi żmien lejt qegħdin niċċelebraw lejt il-kbir, il-ħdud ta' lejt kull nhar ta' Ħadd, u anki liturġikament nibqgħu niċċelebraw lejt il-kbir kull nhar ta' Ħadd fil-ħdud kollha. Hekk ukoll hija xi ħaġa sabiħa li llum il-ħamis niffokaw ftit iżjed fuq l-Ewkaristija. Għaliex il-ħamis ifakkarna f'ħamis ix-xirka. Propju il-mument fejn Ġesu waqqaf l-Ewkaristija u anki hemmhekk niċċelebraw f'ħamis ix-xirka is-saċerdozju. Olla tajjeb li anki naqdu mal-intenzjoni ta' din il-qudiesa, anki ma' din il-ġurnata tal-ħamis, forsi hija idea tajba wkoll għal min forsi għadu ma badix il-prattika ta' ftit adorazzjoni kuljum quddiem Ġesu Ewkaristija, illi nibdewha mill-ħamisijat. Kull nhar ta' ħamis nagħti iktar importanza lill-adorazzjoni li noqgħod fi skiet quddiem Ġesu Ewkaristija. Dan il-ħobbs ħaj li niżel mis-sema li jagħtina l-għajnuna, u għalhekk waħda mill-frażijiet fil-fatt kienet huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Għandna bżonn l-Ewkaristija, l-Ewkaristija hija rigal speċjali. Hija rigal speċjali mmoti lilna biex aħna nkunu nistgħu iżjed ngħixu aħjar l-esperjenzi kollha sbieħ u inqas sbieħ, u anke xi kultant diffiċli tal-ħajja tagħna. U allura iktar ma jiena nersaq lejn l-Ewkaristija, nirċievi l-Ewkaristija għal min jista' u anki nixxennaq biex nirċievi nagħmel it-qarbina tax-xewqa tal-Ewkaristija. Iktar ma nagħmlu spiss dan, iktar ma nagħmlu kuljum, iktar se jkolli din is-saħħa, din l-enerġija li l-mulej jixtieq jagħtini. Jiġifieri mhux biss għax imsejħin mill-Knisja li xtajjeb li wieħed jagħmel dan, imma jien u intom kull wieħed waħda minna għandna bżonn lil Ġesu kull ġurnata biex itina din l-enerġija, biex itina din l-għajnuna. L-Ewkaristija hija wkoll importanti li nifhmu li Ġesu Kristu nnifsu. U allura meta jiena nitwaħħad iżjed, nersaq iżjed lejn l-Ewkaristija, meta jiena iktar nagħti importanza lil ħin tal-quddiesa, lil ħin tal-adorazzjoni, lil ħin li jiena verament qiegħed quddiem Ġesu Ewkaristija anki meta jkun mhux fl-adorazzjoni, imma fit-tabernaklu jistennini fil-knejjes tagħna. Meta jien nagħti din il-prijorità fil-ġurnata, jien inkun qiegħed inġorr ġewwa fija, inġorr miegħi lil Ġesu Kristu bit-tagħlim kollu tiegħu u permezz tal-Ispirtu Qaddis ifakkarni fih meta ninsih. Inkun qed inġorr lil Ġesu Kristu miegħi fil-ġurnata anki fl-aspett ta' fejqan. Aħna kollha kemm aħna għandna bżonn fejqan. Fejqan mhux biss fiżiku, imma anki fejqan spiritwali, anzi dak huwa l-iktar importanti. Li jiena nkun qed inġorr lil Ġesu miegħi f'kull ċirkustanza fil-ħajja tiegħi. U allura nkun anki kapaċi ngħix il-mewt u l-qawmien li jgħexqu meta jkolli mumenti ta' tbatija u mumenti diffiċli li ma nifhimhomx fil-ħajja tiegħi. L-Ewkaristija hija wkoll komunjoni, jiġifieri meta aħna ninġabru flimkien għall-Ewkaristija għall-Quddiesa, meta aħna ninġabru flimkien nitolbu, meta Ġesu jkun f'nofsna anki fid-diskors ta' bejnietna li aħna nagħmlu b'mod sew u xieraq u b'mod rispettuż lejn xulxin, aħna wkoll inkunu qegħdin ninaqdu iktar bejnietna. Wara l-Ewkaristija hija l-komunjoni, hija din l-għaqda illi jġib bejn il-bnedmin li tant għandna bżonn, li tant għandna bżonn nitolbu għal paċi, li tant għandna bżonn illi nifhmu l-xulxin, li tant għandna bżonn fil-familji tagħna fuq il-post tax-xogħol inkunu qegħdin nagħtu sapport il xulxin iktar milli noħolqu l-piki u nagħmlu l-ħajja ta' xulxin iktar diffiċli. Din hija l-Ewkaristija fil-prattika li jien inkun qotja. U l-Ewkaristija li hija l-imħabba, li hija l-qofol tal-qotja li jien nagħti lil nnifsi lil ħaddieħor. L-ewwel nett il dawk li huma afdati f'idejja, dawk li huma responsabbli jien responsabbli tagħhom fil-familji, it-tfal, li nibqgħu nuru din l-imħabba lejn it-tfal, li nibqgħu nħallu it-tfal li jistgħu jduqu dik l-imħabba fil-familji u minant il-ġenituri
u minant iż-żewġ ġenituri fiċ-ċirkustanzi kollha. Tajjeb illi aħna verament inħobbu lil xulxin fil-prattika, fil-ħajja ta' kuljum. Hemmhekk nagħtu prova, hemmhekk nagħtu xhieda li l-Ewkaristija għalina mhux biss importanti, hija priorità, hija bżonn, imma wkoll ngħixuha fil-ħsieb, fil-kliem, fl-emil kollu tagħna matul il-ġurnata. Ejjew nilqgħu għalhekk din l-istedina illi l-Mulej jagħmlilna f'kull qudiesa biex aħna wkoll ninaqdu tant miegħu fl-Ewkaristija illi hu stess ikun qed jgħix fina u jkun qed imexxina f'dak li hu tajjeb fil-ħajja tagħna. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Jew issa flimkien nitolbu lill-Mulej il-bżonnijiet tagħna, l-għajnuna li tant neħtieġu, inresqu t-talbiet biex l-Ispirtu jiġbor flimkien fil-għaqda lil dawk kollha li jistqarru li Ġesu u l-Mulej nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Biex l-ebda bniedem ma jsofri inġustament minħabba t-twemmin reliġjuż tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Biex kulħadd isib l-għajnuna kemm meħtieġ u nitolbu b'mod speċjali għal ħutna il-Maltin u Għawċin li huma emigrati barra mix-xtut tagħna u barra minn gżiritna nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għalina biex l-għaqda tagħna ma' Kristu il-ħobbs tal-ħajja fl-Ewkaristija tenna biex illum nofru ħajjitna u l-enerġija tagħna b'servizz ta' mħabba lejn ħutna nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għatina Mulej Alla tagħna li blajnuna tal-kelma u tal-ħobbs Ewkaristiku aħna ma ngħixux aktar għalina infusna imma għal Kristu li mietu rxoxta għas-salvazzjoni tagħna u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla b'dan is-sagrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu inti ressaqtna lejk u tajtna sem min natura tiegħek Alla wieħed u loli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li inti għarraftna bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa hekk xieraq. Sewwa xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda fl-imkien itennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-Mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int Mulej, inti lajn ta' kull qdusija.
Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li kilħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ftakar ukoll fil-persuni li wednihom it-talb tagħna quddiemek. Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqaddsom Malla Marija, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien bil-qalb ngħidu t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u l-għaqda li inti trid fiha. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlih b'ħajja ġdida bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbirku l-mulej Irroddu u nroddu ħajr ħajr lill-Alla. lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Inħeġġukom sabiex nitolbu għall-Knisja b'mod speċjali dik Maltija, hekk kif mis-Sibt li ġej se jkollna 3 saċerdoti ġodda. Nitolbu lil mulej sabiex isejjaħ ħafna żgħażagħ għal ħajja saċerdotali u reliġjuża u biex jipprovdi saċerdoti qaddisa u ġenerużi li l-Knisja tiegħu tal-lum tant għandna bżonn. Fir-rabaħat tal-Eid, magħruf bħala l-ħadd tar-Rajiet Tajjeb, il-Knisja tiċċelebra l-jum dinji ta' talba l-vokazzjonijiet. Jum li fih l-insara huma mħeġġa jitolbu għal dawk il-mulej qed jażilhom għal xi missjoni oħra fil-Knisja. Il-kelma vokazzjoni tfisser meta xi ħadd isejjaħ lil xi ħadd ieħor. Ġesu kemm il-darba sejjaħ persuni differenti biex jimxu warah u jgħinuh fil-missjoni tiegħu, kollha biex iwasslu l-imħabba ta' Alla lill-oħrajn. Illum Ġesu wkoll għadu jsejjaħ, dejjem jibqa' l-bżonn ta' persuni biex iwasslu lill-oħrajn l-imħabba t'Alla permezz tal-offerta sħiħa ta' ħajjithom u tax-xhieda sabiħa tagħhom. Għalhekk f'dawn il-jiem nieħdu ħsieb nitolbu għal xulxin b'mod speċjali għat-tfal u żgħażagħ kollha biex nisimgħu s-sejħa li l-mulej qed jagħmlilna u nwieġbu iva għaliha. Għaliex il-mulej dejjem għandu pjanijiet sbieħ u kbar. Isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna isma' tal tagħna eħlisejna u jqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik jisma' tal tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. U Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum magħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina.
La daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa u mbirek il-frott tal-juf tijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa u mbirek il-frott tal-juf tijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa u mbirek il-frott tal-juf tijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa u mbirek il-frott tal-juf tijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa u mbirek il-frott tal-juf tijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa u mbirek il-frott tal-juf tijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa u mbirek il-frott tal-juf tijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa u mbirek il-frott tal-juf tijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa u mbirek il-frott tal-juf tijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa u mbirek il-frott tal-juf tijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santisma urina li inti jomna li kisma jittalb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrilna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa u mbirek il-frott tal-juf tijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa u mbirek il-frott tal-juf tijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa u mbirek il-frott tal-juf tijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa u mbirek il-frott tal-juf tijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa u mbirek il-frott tal-juf tijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa u mbirek il-frott tal-juf tijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa u mbirek il-frott tal-juf tijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa u mbirek il-frott tal-juf tijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa u mbirek il-frott tal-juf tijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost n-nisa u mbirek il-frott tal-juf tijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen.
Marija Santissima urina li inti jomna li jisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun li ben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu, ħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina. Slima lik Sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għalli xaħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjonijiet tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erb. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna qaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Pawl Missirna. Itlob għalina. San Publiu.
itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, ħatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li repetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giusepp arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.